Waqt is-summit tal-COP29 f'Baku, l-Ministru għall-Enerġija Awstraljan Chris Bowen faħħar it-twaqqif tal-Climate Action Authority f'pajjiżna u għal dan waqt laqgħa organizzata minn Malta flimkien mal-Awstralja u l-Emirati Arab Magħquda. I want to congratulate Malta for its very good new policy of a Climate Change Action Authority. It's world's best practice, first in Europe, it's good governance. Din il-laqa iffukat fuq l-isforzi ta' pajjiżna biex tintegra l-azzjoni klimatika f'kull aspett tal-governanza u tas-soċjetà. Malta qed tieħu passi ambizzjużi biex tisfrutta l-enerġija mir-riħ u x-xemx fl-ibra tagħna, inkluż kollaborazzjonijiet ma' pajjiżi oħrajn bħal dawk tal-Mednajn biex il-Mediterran isir ċentru għal enerġija nadifa. Preżenti għal din il-laqa kien hemm il-Ministru għall-Enerġija Maltija Mirjam Dalli u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità għall-Azzjoni fil-Klima Abigail Kutajjar.